Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Għandna sfidi u realtajiet simili fil-qasam tal-immigrazzjoni u għalhekk jeħtieġ li naħdmu flimkien sabiex l-immigrazzjoni lejn l-Unjoni Ewropea tkun waħda ġusta. Din kienet it-tema ewlenija tad-diskussjoni waqt il-laqgħa magħrufa bħala l-Med5 li laqgħet f'pajjiżna l-Ministri tal-Internu u l-Immigrazzjoni ta' Ċipru, il-Greċja, l-Italja u Spanja. Apparti minn hekk, il-Ministru għall-Immigrazzjoni tal-Iżvezja kienet ukoll preżenti f'isem il-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea flimkien mad-Direttur Eżekuttiv tal-Aġenzija Frontex. Hawn ġiet diskussa l-pożizzjoni konġunta dwar l-immigrazzjoni e kif tittaliem oħra l-istess ministri se jkunu preżenti għall-Kunsill Ewropew tal-Ministri tal-Intern. Il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Byron Camilleri fl-introduzzjoni ta' din il-laqgħa għamel referenza għat traċedja li seħħet f'Kalabria aktar kmieni din il-ġimgħa fejn aktar minn 60 immigrant mietu wara li dgħajsa li kienu qegħdin fuqha nqasmet. Il-Ministru ddeskriva din il-laqgħa bħala opportunità sabiex dawn il-pajjiżi li jinsabu fuq quddiem tal-fruntiera tan-nofsinhar tal-Ewropa jindirizzaw ir-realtajiet koroħ billi jsaħħu l-pożizzjoni tagħhom fil-Kunsill Ewropew. Huwa tkellem fuq l-immigrazzjoni ġusta bħala l-mira li kull pajjiż fl-Unjoni Ewropea għandha taspira li tilħaq. Aħna kontinwament nisħu għal pożizzjoni li tkun aktar ġusta, f'sens ta' politika tal-immigrazzjoni ġusta, jiġifieri ġusta ma' min ħaqqu l-azil u għandu dritt tal-azil, però mbagħad tkun ukoll ġusta ma' dawk li m'għandhomx dritt jibqgħu fl-Unjoni Ewropea, xi ħaġa li Malta anke matul dawn l-aħħar snin tajna enfasi ħafna fuqha. U allura wkoll nisqu ħafna fuq il-prevenzjoni għaliex ma rridux aktar imwiet fil-baħar. Hekk kif waslet fit-tmiem din il-laqgħa, il-Ministri tal-pajjiżi li jiffurmaw il-Med5 sqarru li qablu dwar il-pożizzjoni li se jkunu qed jieħdu aktar tard dan ix-xahar dwar l-immigrazzjoni. Hawn sar anke rikonoxximent tal-ħidma konġunta bejniethom sabiex it-traffikanti tal-bnedmin jitwaqfu milli jibgħatu persuni bejn sema u ilma b'mod irresponsabbli. Minkejja dan stqarru li għad fadal ħafna xi jsir, b'mod speċjali rigward l-għajnuna mill-bqija tal-Unjoni Ewropea. Fost oħrajn huma appellaw għat-twaqqif ta' mekkaniżmu ta' solidarjetà permanenti u mandatorju għall-Istati membri sabiex il-pis tal-immigrazzjoni ma jaqax biss fuq il-pajjiżi viċin il-fruntieri tal-Unjoni Ewropea. Intant, il-Ministru għall-Immigrazzjoni Svediża, Maria Malmer Stenergaard, li tkellmet f'isem il-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea, tkellmet fuq il-ħidma li għad fadal xi jsir, speċjalment sabiex il-persuni li jażlu li emigraw lejn l-Ewropa ikunu jistgħu jsibu futur f'pajjiżhom stess. I am convinced that in order to address the migratory challenges in a truly European manner, we must continue to work hard both internally with the negotiations on the Pact on Asylum and Migration and efficient implementation of the current legislation, but also through strong efforts in the external dimensions on returns and fighting the root causes for migration.